Inselmulkom u nilqawkom għat-triq tagħna ta' din il-ġimgħa. Din il-ġimgħa qegħdin ma' min? Ma Mario kama jew Mario, intom waħda minni. Ma mhux miegħu ħanamluh. Ħanajdilkom il-post li qegħdin fih. Jersa naqsa. Naqra oħra. Naqra oħra san. Iż-żurriq! U ħankunu qed nintaqgħu ma' koppja vera ħelwa bunur ukoll ta' San Valentin. Naħseb dilu għal darba ħajkonna t-nej. Koppja għal Valentin u hekk. Apparti meta ġiri għamilna xi surprise, għax tittaj kollox. Mela. Martina. Joey. Martina. Inti Joey. Jien Joey, mhux bil-ovja. San, għana nakux huma tkellmu għana naqabid djaljet. Xi tidni ngħidlik? Jena ngħidlik li tritin ta' Huma. Aħna kollha kemm aħna. U intom ġili prezentajtu, kantajtu daw l-affarijiet kollha. Mhux Inkantaw le, jien leħni jisobba. Jippreżentaw il-kantanti. Ekk iwa xi ħaġa. Tiċ Malti imma ħanibdew san. Mela lilkom qed infittxu, lilhom qed infittxu. Isma' Siftuna. ħanduru dawra maż-żurrieq. Tajjeb. Min għajnejkom. Iwa. Inti kemm ilek tgħixabl? Ejni minn Martin 83. Imma propja miż-żurrieq. Lej ma ħalaxa propja. Terġa' u inti. Żujjen żurrija pura, eh? Pura. U mala mhux nidi. Eżallaw. X'waħda da. Mela orina fej missierek kellu ħanut. Di trajt, fit-tor. Emma l-fuq tidu timxi. Bet il-bib waraj. Trajk warajk. Mela, spjegalna kif kienet hawnhekk di triq qabel. Hawnhekk qabel kienet il-main road li St. Catherine Street, Santa Katarina. U kien hawn il-venda tal-linja kienet hawnhekk, kienu joqogħdu jisom tnejn, tlieta li żjed, imma qabel kienu iżgħar, il-karozzi tal-linja mhux bħal tal-lum. Allura kienu joqogħdu iżjed sew bħal speċi. Allura il-ħanut ta' missierek kien f'post ċentrali, that's go. Kienu jiġu x-xufira kollha insomma u l-kundutturi kollha jiġu hawnhekk għand missieri peress li kienet. U ta' xiex kien il-ħanut? ġa dik qasa? U kien bar. Imma fordi. Tatte, ħanut tatte. Minn dawk l-antiki. Speċi. Xina qrambitu u affarijiet. Affarijiet hekk, eħe. Imma kienu jiġu u fil-fatt barra x-xufira u da il-lasse da qrib ħafna hawnhekk. Ġifieri jekk xi ħadd jitkessaħ mala kienu Dik waħda, però kienu ħbib ħafna ta' missieri kollha l-pulizija. Allura kont nimpressa jien kont għadni żgħira ħafna. Kemm ilu da? Da fil-60 sedin nitkellmu ta' U llum sar ħanut tal-Green Grocery. U baqa bl-istess isem, U Bubin kien jismu wkoll, Bubin Bar, dak iż-żmien da baqa Bubin Fruit and Vegetables bħal speċi. U mill-bubin għalfej? Le, mux missieri mhuwiex il-Bubin propja. Mill-bubin, fejn sejrin? Mill-Bubin issa mmorru għax imbagħad hawnhekk kien għalqet it-triq, mhux hawnhekk infetħet it-triq l-oħra u missieri merret il-vendem u kallu ħanut hemmhekk imbagħad. Dejjem jimxi skont. Is-sejd li x'kienetik meta kien. X'kien itik? Għax aħna konna niġu mill-iskola jena waqti konna nkun sejn l-iskola minn hawnhekk u ngħaddu għand missieri u kien itina l-ħelu konna nħossuna speċjali għax f'dak iż-żmien. Biex tieħu. Xi ħaġa kbira. Konna niġi xinnaslu nibdew niġu. Tlaqna ħej. Tlaqna. Ħattielek jiena. U bil-qiegħda f'dak li darba kien il-Bubin Bar, jiena minn hawn nixtieq nfakkarkom biex tagħmlu like fuq il-paġna ta' Infrastructure Malta u share ukoll ħalli tkunu tistgħu tistiednu l-nies oħra biex isegwu filmati bħal dawn. U tinsewx jekk immissjajtu jew tliftu xi wieħed tistgħu terġgħu tfittxuhom u tarawhom bil-kumdita fuq il-paġna ta' Infrastructure. U issa waqafna quddiem il-gazin ta' Santa Katarina u xejn. Jew ta' San Valentino nistgħu ngħidlu Nistgħu qabel xejn kemm għandkom gazin is-suri. Għaw tnejn, għaw dat. Festi, u intom kunu voluti Ħafna affarijiet hawnhekk sewwa. Imma il-gazin taw ifisser ukoll ċertu mħabba u xejn. Sekku. Kien il-bidu ta' kollox. U minna mejn xiġu kif dit il-biċċa. Ħalli fidejja, ħanajdlek jiena jien propja ma ħalaxa sewwa. Għax kon qed tagħmel iż-żurri ħajli. Lessa ngħidlek ħaġa. Kon ħalaxa. Mulna disko u dak iż-żmien ma d-disa u nofs it-tfajli ċirijow u kulħadd id-dar. Irġiel biss. Irġiel biss. Insomma, kont il-gazin tal-futbol ta' ħalaxa kien hemm ħabieb qed l-hom xi sażżurri għax hemm il-festa. Sewwa, biex ma ntawwar ġejnaw. U dħalna u kien mimli nies, imma tajt ħarsan ġenerali u markajt. Ispezzjona. Nerġgħu nagħmlu ilhom għax aħjar nagħmlu ilhom. Ej, qetlu fil-gazin. Ej, jalaw.
Mela, ħalt hawnhekk u għaw kien mimli bin-nies, sewwa. U tajt ħarsan ġenerali, u rajt waħda u markajta. Inti nexxielek tara Mal-ewwel, ejwa. Il-biċċa ġifta rastija kienet, kif sammur dejja, għax kienet dawra bin-nies. Tħalta u jisimmu għad bil-qeda ħda waħda mara imdaħla fi żmien. Ħanoqgħod jien. All right. Huwa veru. U jiena kont sħabek. Ejwa. Sħabek x'għamlu? Għadu wieħed. Sewa. Issa sieħbi baqgħu u jiena sirt naf b'xi mod illi dik kienethom dik li tfajtajnejja fuqha jiena. Qed issa jekk naqbad il-ħuta l-kbira, l-omma ħanaqbad il-ħuta l-żgħira. Jiena kamilt ukoll. Mela, Mbagħad qatt toqgħod. għamilt il-kontra tas-sajjeda flok studajt bil-ħuta żgħira biex naqbad il-kbira, bil-ħuta l-kbira. Dajt nista tal-ħuta żgħira, sewwa. Ġifieri diħad grazzja miegħek. Ejwa, dejna qatt U indaħħal. bis probabbli għadlek għad tifla. Tifla tiegħi ħanini. U mbagħad tgħid li naqra l-biċċet. Le? Qatt indaħħalha u nifvinta u ħarref insomma. U int, waqt li kienet taħarref. Jiena għazbi stojt kusaw. Jiena kien hemm ħafna ħbieb bħal speċi u qatt nparla magħhom daqqa mmur inġib drink u nitparlaw. Majt li ma nistax indomu, imma mbagħad il-punt. Il-punt mbagħad sieħbu. Sieħbi mbagħad, sieħbi Allu tant pejjeb sigaretti u xorob. Illi d-duħħan tal-għalih, ix-xorb tal-arrasu u għallu ħammun ngħidilha jien qalli. mhux hekk eżatt. Allu ħanejdlek, allu inti kemm ħaddu mit-kaxkar allu biex tgħidilha l-għandek. Sadattant, kien ġan nofs il-lejl daqsew ta' Mela, allu mela ħanorqdu għaw, allu fitta xejdilha l-għandek grazza ma ħammorru lek. Mela, ejwa. Jiena mbagħad isni ġejt ftijaj. U ħares lek, u tajtu ħarsa hekk biex naruħ naqra nitsindika ħna qasew. Mela, xel, wiċċa, xel. Il-mustaċċi, mela. U mill-mustaċċi li btet imħabba illi għada sal-lum soda. Kemm għaddew? 38 sena. Na tlet titfall, Għanna tlet subin, il-long bar, la, libda. Ma jħallu d-daqna, tieni wieħed le. Mela, l-imħabba bditaw. Fil-gazin ta' Santa Katarina, għax jgħidu Santa Katarina, tlaqqa il-arajes fl-imkien. U laqqatkom żgur. Dik hekk jgħidu, Franza. Għax imbagħad dak għalli kif qallu hekk, dak għalli mela nintaqgħu għada. Għatlu għada x-xalota, ransina. Mela, kelli nistenna ġurnata oħra. Ma stax Hawnhekk imma ma nistgħux nibqgħu. Ma stax norqod bil l-aħħar post importanti fejn ħodna. Issa nitilgħu bubaqra, għandna memorji oħrajn hemm. Minn Santa Katarina għal Bobba. Bobaqra. Dialett minn issa. Għaw xisir. Hawnhekk isir it-teċ tradizzjonali Multi. Norganizzaw jiena ġowi insomma l-Sottokumitat Kultura propjament tas-Soċjetà Mużikali Santa Katarina. Imma ġowi jgħat fil-Sottokumitat Kultura u jiena u ġowi vordini script writers tiegħu dan u bħala direzzjoni. Nħdu Superior Actors u Kollox. One stop shop kif jgħidu. Superior Actors u kunu bejn 60 u 70 wieħed. Vordiri Inti ġirijat li kun la rusa, l-om la rusa. Om la rusa u missil la rusa. Dejjem flimkien ma' tibqaw. Sekku, allura jkolli biċċa anka fil-bidu u bid-dialet mal-ħuttob biex il-ħuttob jipprova jisib li dik l-arus li għaddetta tal-tifla tiegħi, imma jiena nkun irridu naqa' tal-flews, allura. Moħħa, lilla, Emma, x'nistgħu nibqgħu sejrin ma'kom naħseb xi 5 sigħat, 6 sigħat. U sfortunatament m'għandniex dak il-ħin jiena ninħajjar lin-nies li qed isegwukom bħalissa tajjeb biex l-ewwel qed isegwu li jkunu qed tagħmlu hawnhekk iż-żurrijiet tajjeb u mhux biss ukoll għax naf li tkunu postijiet oħra. U jekk jinteressawhom li ġi eżempju għal dattieċi u affarijiet oħra qed torganizzaw du jiġu għax hekk jaqtaw il-kurzit. Issa jien taf nixtieq dan huwa ta' San Valentino. Di speċjali. Natu bewsa, nalqu bewsa. Natuna bewsa. Għamus senħares jien. Bella. La, najja. Onesta, Onesta. Valentino tajjeb, Viva San Valentino!